Ġiet imnedija konsultazzjoni pubblika dwar l-emendi fil-liġi tal-kondominja. Din il-liġi taffettwa lil kull min joqgħod f'appartamenti u jagħmel użu mill-komun tal-binja. B'hekk permezz ta' proċess ta' konsultazzjoni li ser jagħlaq fil-31 ta' Marzu ser tkun qed tingħata ħarsa lejn il-bżonnijiet u l-preokkupazzjonijiet ta' persuni li jintlaqtu minn din il-liġi li saret fl-1997 qabel din isirilha it-tibdil neċessarju. Il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammitlu spjega kif malli jingħalaq il-proċess ta' konsultazzjoni ser ikun qed jitlaqqa working committee magħmul minn numru ta' esperti sabiex jitlesta l-abbozz bl-emendi neċessarji skont il-proposti mresqa mill-pubbliku. Hawn numru kbir ta' appartamenti, eluf ta' appartamenti illi nbnew li jħolqtu il min jippresta servizzi l dawn l-appartamenti lin-nies, lill-ġirien, il-periti. L-estate agents daw ma kollha nies li jistgħu jikkonsultaw magħna. U allura għamilna dal-proċess ta' konsultazzjoni qabel ma nagħmlu liġi għaliex huwa gvern li jismu huwa gvern tan-nies u gvern man-nies. Is-Segretarju Parlamentari għall-Komunitajiet Alex Muscat spjega kif dan it-tibdil fil-liġi jista' wkoll iżid ix-xogħol għal min jagħmel xogħol ta' amministrazzjoni tal-kondominja b'mod professjonali. Tajjeb li jkollok liġi iktar ċara illi tkun iktar preċiża fuq kif għandu jiġi amministrat il-blokk, minnu responsabbli għal xiex. Iż-żamma tal-indafa, pereżempju fil-komun. Daw kollha huma affarijiet li jistgħu jiġu regolati f'din il-liġi, hija liġi li tista' anke tiftaħ opportunità ġdida ta' xogħol għall-amministrazzjoni tal-blokok tagħna, u allura importanti li kemm jista' jkun hemm parteċipazzjoni wiesa minn kulħadd biex tkun liġi li tirrifletti l-aspirazzjonijiet ta' kulħadd. Is-Segretarju Parlamentari għall-Artijiet u l-Kostruzzjoni Chris Saġus spjega kif mis-sebgħinijiet l-appartamenti f'pajjiżna komplew jiżdiedu u llum huma d-dar ta' eluf ta' familji Maltin u Għawċin. Il-figuri tal-applikazzjonijiet li ġew approvati matul is-snin mill-Awtorità tal-Appjanar naraw li f'dal-aħħar 3 snin l-applikazzjonijiet għall-appartamenti u approvazzjoni ta' appartamenti triplaw. U allura naħseb huwa importanti li jkollna liġijiet li jimxu ma' żminijiet u għalhekk illum wara 20 sena li ġiet approvata din il-liġi qed imorru quddiem il-poplu sabiex nisimgħu minn għandhom il-bidliet li hemm bżonn iseħħu.